L-odwa ta' wara li kienu żvelati n-numru ta' emails li għaddew bejn George Farrugia u Tancred Tabone li fihom hemm referenza għal Ministru Austin Gatt l-ewwel bl-inizjali AG u wara anke bil-kelma Ost, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jibqa' siket. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali Lorenz Gonzi qal li l-proklama ħarġet u hu m'għandux aktar xi jżid ma' dak li diġà huwa pubbliku. Fl-istess waqt iżda baqa' jiddefendi lill-Ministru Austin Gatt billi qal li hu joqgħod fuq dak li qal Gatt. Jidirli li kummenti jiżjed fuq hekk m'għandix nagħmel. Jiena fuq dak li qal Austin noqgħod fuq id-dikjarazzjoni li għamel Austin. Austin għamilha ċara illi qatt ma tkellem ma' din il-persuna fuq tenders li għandhom x'jaqsmu maż-żejt fl-Enemalta. Dik hija l-istarija tiegħu. Bl-iskuża li ma rridx ikkummenta dwar il-każ, il-Prim Ministru naqas milli jwieġeb jekk tkellimx mal-Ministru Austin Gatt dwar l-emails żvelati l-ħadd u meta mistoqsi minn One News kemm huwa komdu b'din is-sitwazzjoni reġa' irrepeta dak il qal fil-meeting tal-Partit Nazzjonalista fil-Mosta. Nerġa' intenni dak li għad naħseb ġimgħa ilu fil-mass meeting tal-Mosta. Miegħi ħadd ma jilgħab man-nar u ma dal-partit u ma dal-gvern ħadd ma jilgħab man-nar u min jilgħab man-nar jinħaraq. Aħna iddikjarajna ċaru tont li se nużaw l-istrumenti kollha li għandu pajjiżna biex nattakkaw kull forma ta' korruzzjoni, bleruq u xnixen. Meta mistoqsi jekk li mill-investigazzjoni kriminali għandix tintrefa' responsabilità politika wieġeb li le biex skontu l-ewwel issir l-investigazzjoni. M'hemmx responsabilità politika x'tinġar? Ħanħallu l-investigazzjoni issir. Tajjeb, u hekk jogħġobkom, ġifieri, naħseb anki għas-serenità tal-investigaturi, ħallihom, ħallu l-investigaturi, responsabilità politika, jew responsabilità kriminali, jew responsabilità tkun xi tkun, toħroġ mill-investigazzjoni. U din il-ħaġa li xi ħadd jaqbes għal konklużjonijiet hija fl-opinjoni tiegħi żbaljata u nirrakkomanda li ma ssirx. F'kull każ, Mid-Dar Ċentrali, Lorenz Gonzi baqa' sejr fuq żjara fil-Junior College fejn l-aktar mistoqsijiet ta' One News is-sokta jiddefendi lill-Ministru Austin Gatt u jakkuża lill-midja li qed iġibu xi ħaġa li mhux veru tidher bħal li kieku hija vera. Meta kellek Ministru għaddej mill-istess ħaġa ta' investigazzjoni kont qed li m'intix komdu bih. Issa allura x'inhi d-differenza xi qed tgħid qed nifhem sew li Austin Gatt inti komdu u ma tlabtux ir-riżenja? Ara, fuq daw il-mistoqsijiet tiġa Eġibt iktar kmieni dalodu, minix sa nżid xejn iżjed, il-Ministru Austin Gatt iddikjara li f'ebda ħin kemm ilu Ministru u anke qabel ma kellu laqat ma' din il-persuna jew ma' persuni oħrajn biex jiddiskuti it-tenders taż-żejt tal-Enemalta. Però l-emails ta' Times juru differenza. Permettili, le, ma jurux, imma għalfej għalhekk hawn toħroġ il-kreattività tagħkom kif jirnexxilkom xi ħaġa li assolutament mhix vera, iddawruha f'xi ħaġa li ta' parsija vera. Di hija talent kbir ta' ċertu sezzjoni tal-medja f'pajjiżna biex ma ninsulentax lill-oħrajn, okej? Grazzi ħafna. Sa dan it-tant, f'konferenza tal-aħbarijiet aktar tard f'Ħalfar, anke l-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil iddefenda lill-Ministru Austin Gatt waqt li saħaq li l-Partit Nazzjonalista għandu zero tolerance għal korruzzjoni. Is-Sinti qiegħed iddendilli xi ħaġa illi qal terza persuna dwar Austin Gatt u tippretendi reazzjoni differenti minn għandi. Ngħidlek illi ħadd minn dawn in-nies illi ffirmaw l-emails ma jitkellem għal Partit Nazzjonalista. Aħna għandna zero tolerance għal korruzzjoni.